Ser jitlu f'fażi oħra x-xogħlijiet fiċ-ċentru akwatiku ta' Għawdex biex b'investiment ta' 10 miljun euro il-Gżira Awċija l-ewwel darba jkollha pixxina. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana qalet kif il-ħolma ta' ħafna sportivi qed tiġi mwettqa minn dan il-Gvern wara bosta snin ta' stennija. Il-pixxina hija importanti l-ewwel nett għal dawk il-persuni kollha u l-isportivi kollha li huma involuti fil-sports akwatiku, qed naraw l-awm, qed naraw il-water polo, qed naraw ukoll l-Special Olympics, però ħajkun hemm ukoll l-aspett terapeutiku għaliex parti mill-pixxina ħatkun qed toffri wkoll servizzi ta' terapija. Wara li intemm il-proċess tal-iskavar li ma' proċess kien issorverjat mis-Surpredendenza tal-Patrimonju Kulturali, issa jmiss li jinbena l-kumpless li ser jospita dawn il-faċilitajiet li mistennija jtaffu mhux ftit l-iskarriġ tal-atleti Għawċin li sal-lum għadhom jaqsmu lejn Malta biex jipprattikaw id-disċiplina sportiva tagħhom. Mifrux fuq 5,800 metru kwadru, dan iċ-ċentru akwatiku ser joffri l-faċilità li l-pixxina tintuża l-kompetizzjonijiet tal-water polo u għad-disċiplini akwatiċi l-oħra. Barra minn hekk f'dan il-proġett State of the Art se jkun hemm ukoll multi-purpose community pool, gym u faċilitajiet oħra bħal kamra għal first aid. Il-President tal-Klabb tal-Water Polo f'Għawdex, in-notar Enzo Dumek, stqar kemm kien ilu jinħass il-bżonn għal pixxina f'Għawdex. It-tfal tagħna speċjalment huma żvantaġġjati għaliex fix-xhur tax-xitwa fix-xhur kisiem m'għandhomx fejn jitrejnaw. B'dan il-proġett din il-gap tintela, tispiċċa, it-tfal tagħna ikollhom fejn jitrejnaw. Dr. Dimek awgura li l-proġett jitlesta fi żmien stipulat biex it-tfal u ż-żgħażagħ tal-Klabb Għawċi tal-Water Polo li llum jammontaw għal 150 ikollhom faċilitajiet kif jixraq bħal m'għandhom klabs oħra f'Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.